Stefan Bontempo semma kif San Ġiljan il-permessi għal binja ġdida tal-Kunsill Lokali u għal dar tal-anzjani baqgħu ma ħarġux. Minflok issa l-Gvern qed jippjana li jibni ċentru tas-saħħa mingħajr konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali fejn għandu x'jaqsam mal-proġett ta' tisbieħ fil-pjazza ta' San Ġiljan. Il-Gvern ukoll naqas li jikkonsulta mal-Kunsill. Stefan Bontempo jgħid li huwa inaċċettabbli li fl-ebda proġett tal-lokalità ta' San Ġiljan ma jidħol il-Kunsill Lokali. Il-Partit Laburista huwa favur dawn il-proġetti, iżda huwa kontra li dawn isiru minn wara dar ir-residenti. Semma telqaljen fil-Housing Estate ta' Ġorni u kif hawnhekk l-iskema tal-Public-Private Partnership għadha ma bdietx tiffunzjona. Min-naħa tiegħu il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi qal li anke f'San Ġiljan il-Partit Laburista qed jippreżenta grupp ta' kandidati li se jkunu fuq in-naħa tal-familji u mhux fuq in-naħa tal-burokrazija. Zrinzo Azzopardi semma l-importanza li floti tal-kuntratti lill kunsill Lokali ikun hemm rappreżentant tal-pubbliku biex kontra dak li qed iseħħ illum ikun hemm iktar trasparenza.